Jekk l-elezzjoni ġenerali tinsab biss ftit ġimgħat il-bogħod kif stqarr il-Prim Ministru nnifsu, il-budget li qed jingħati li se jiġi ppreżentat se jkun qed jorbot gvern ġdid li jista' jkun elett. Għalhekk dan il-budget m'għandux jitressaq qabel issir l-elezzjoni ġenerali, jgħid Franco De Bono fuq il-blog tiegħu. Iżid li dan l-argument huwa aktar relevanti meta wieħed iqis li l-budget għal din is-sena kellu jiġi rivedut darbtejn għaliex il-miri tal-Prim Ministru mhux ta' min joqgħod fuqhom. Fi kliem De Bono, budget f'Novembru li ġej se jkun eżerċizzju irrelevanti u ħela ta' ħin. Jekk il-budget se jkun ippreżentat f'Novembru u ma jgħaddix, l-elezzjoni ġenerali tista' ssir minn lejliet il-miliet sa frar li ġej jgħid Franco De Bono. Jistaqsi jekk id-dikjarazzjoni ta' Lorenz Gonzi li l-elezzjoni tinsab ftit ġimgħat il-bogħod hijiex biss gimmick jew nofs verità u fir-realtà tfisser xhur biex ikun laħaq inawgura l-proġett ta' Bipil Belt. Intant f'artiklu ieħor fuq il-blog tiegħu, Franco De Bono tkellem dwar ix-xiri min-naħa tal-Gvern tal-isptar privat tal-eks President tal-Partit Nazzjonalista Frank Portelli, jistaqsi jekk il-Ministru Joe Cassar, illi għandu mozzjoni ta' sfiduċja mdendla fuq rasu, għandux dritt li lejliet elezzjoni ġenerali jonfoq ma' 12 miljun euro biex jixtri l-isptar privat ta' Frank Portelli. De Bono jistaqsi jekk pass bħal dan għandu jittieħed minn gvern li tilef il-leġittimità tiegħu u li għandu deputati li qed jagħmilha ċara li mhux se jappoġġjah fil-Parlament. X'sema għandu Richard Kakija Caruana fix-xiri ta' dan l-isptar privat? Jista' jkun li Kakija Caruana huwa qrib ħafna kemm ta' Joe Cassar kif ukoll ta' Frank Portelli, ikompli jistaqsi Franco De Bono. Item jistaqsi jekk il-kwistjoni għandix tkun investigata mill-Awditur Ġenerali jew diskussa fil-Parlament, speċjalment wara li Gvern Nazzjonalista għamel 16 sena sħaħ jibni sptar ġdid.